il-mulej li ħalaqna għaliex huwa Alla tagħna u aħna l-poplu tal-mera tiegħu u n-naġġ tiegħu. Kristu l-mulej kien imġarrab u bata għalina ejjew nadurawh. Mhux li kontu llum tisimgħu leħnu la twebsux qalbkom bħal f'Meribaħ bħal dakinhar f'Massa fid-deżert meta ġarbuni u ttentawni mis-sirrietkom għalkemm raw dak li jien għamilt. Kristu il-mulej kien imġarrab u bata għalina ejjew nadurawh. Għal 40 sena domt nistmellu dan in-nisel u jien għedt qalbu mħassra dan il-poplu u triqati ma jarfux għalhekk ħlieft fil-għadab tiegħi ma jidħlux fil-mistrieħ tiegħi. Kristu l-mulej kien imġarrab u bata għalina ejjew nadurawh. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Kristu l-mulej kien imġarrab u bata għalina ejjew nadurawh. Xemx divina tal-ġustizzja, int witrot jum ġdejt fuq artna, keċċi swiet u dlam ta' moħħna, reġġa d-dawl għal ħidma xierqa. Bħalma tajtna żmien it-tajjeb imla wkoll bl-indiem għal qalbna biex tjubitek lejk iddawwar lil ħatjin li ħnientek tader. Minnek nistennew il-grazzja biex b'takkis mill-qoħ minn rajna nifdu d-dejn li bieħta bejna bil-waqat u l-ħażen tagħna. Għaliex riesaq il-jum tiegħek li fih ġeddet kollox u nixtiequ nħejju ruħna għal ferħ kbir tas-saltna tiegħek. Lilek Trinità ħanina b'wiċċna fl-art il-koll inqimu, ġeddet fina l-qalbna nidma biex nagħmlulek għanja ġdida. Amen. Amen. Nsibu paġna 40. Inti ħdejja mulej sewwa huma t-triqatek. Qalbi kollha ngħajatlek weġibni mulej irrid inħares il-kmandamenti tiegħek. Lilek insejjaħ salvani jint u nħares il-preċetti tiegħek. Sa minn qabel is-sebħ nitlob l-għajnuna u fi kliemek jien nittama. Bajnejja miftuħa tul is-sarjiet tal-lejl jiena noqgħod naħseb fuq il-weda tiegħek. Isma' leħni mulej fit-tieba tiegħek u żommni ħaj skont id-digriti tiegħek. Orbu lejja dawk li jfittxu l-ħażen, dawk li dbedu mill-liġi tiegħek. Minti ħdejja mulej sewwa huma il-kmandamenti tiegħek. Jien li naf mill-preċetti tiegħek li għal dejjem int waqqafthom. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Flimkien il-mulej sewwa huma triqatek. Mulej jaqaf miegħi l-erf tiegħek fit-tħabbrik tiegħi. Alla ta' missirijieti sit il-ħniena bil-kelma tiegħek int għamilt kollox. Berfek sawwart il-bniedem biex jaħkem fuq il-ħlejja li jien għamilt. Biex irieġi id-dinja bil-qdusija u s-sewwa u jaqta' il-ħaq b'fema sinċiera. Għatini l-erf li qiegħed ħdejn it-tron tiegħek u twarrabnix minn fost il-qaddejja tiegħek. Għax jien qaddej tiegħek bien il-qaddejja tiegħek, bniedem dajjef li jintemm qasir il-għomor. Bniedem li m'għandux il-ħila jifhem il-ħaq u l-liġijiet. Għax ukoll min hu perfett fost il-bnedmin, jekk jonqsu l-erf li jiġi minnek jitqies bħax-xejn. Miegħek u l-erf li jaf l-emejjel tiegħek u kien miegħek intu tagħmel id-dinja. Huwa jaf x'inhu dak li joġob lilek, x'inhu issewwa skont il-kmandamenti tiegħek. Ibgħat l-erf mismawiet imqazza, ibgħatu mit-tron glorjuż tiegħek. Biex jieqaf miegħi fit-tħabbrik tiegħi ħankun naf sewwa x'inhu li joġob lilek. Għax huwa kollox jaf u kollox jifhem, f'kull ma nagħmel imexxini bil-għaqal u bil-glorja tiegħu jħarissni. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen.
Mulej jiqaf miegħi il-għerf tiegħek fit-ħabrejk tiegħi. Il-fedeltà tal-mulej tibqa' għal dejjem. Faħru lil mulej intom ġnus kollha, sebħuh popli kollha. Għax kbira jittieba tiegħu magħna, il-fedeltà tal-mulej tibqa' għal dejjem. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-fedeltà tal-mulej tibqa' għal dejjem. Inħasslu u tnatfu neħħu l-ħażen ta' emilkom minn quddiem għajnejja. Iqfu mill-ħażen, talmu għamlu t-tajjeb, fittxu id-dritt, sewwu l-inġustizzji, iddefendu lil-tim, aqbżu għall-armla. Imbagħad ejjew nirraġunaw fl-imkien jgħid il-mulej. Imqar jekk dnubietkom ikunu ħomor daqs bħall-iskarlat, isiru bojod bħas-silġ. Imqar jekk ikunu ħomor bħall-kremżi, isiru bojod bħas-suf. Umu bil-wifqa. Alla jeħlisni mix-xibka tan-nassab. Alla jeħlisni mix-xibka tan-nassab. Ibedni minn kull għerq. Mix-xibka tan-nassab. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Alla jeħlisni mix-xibka tan-nassab. Il-pubblikan bil-wieqfa fil-bot anqas biss rid jerfa' għajnejh lejn is-sema. Imma beda jħabbat fuq sidru u jgħid: "U Alla, ħenna għalija għax jiena midneb." Imbierek il-mulej Alla ta' Iżrael għaliex jiżur u jifdi il-poplu tiegħu. U waqqaf għalina qawwa ta' salvazzjoni f'dar David għaddej tiegħu. Bħalma kien wiegħed fl-imgħoddi b'fomm il-profeti għad-disin tiegħu. Biex jisalvana mill-edewwa tagħna u minn idejn daw kollha li joboduna. Bekk juri ħniena ma' missirietna u jiftakar fil-patt qaddis tiegħu. Fil-ħalfa li ħalef lill-Abram missierna li jatina. Li meħlusin minn idejn l-edewwa tagħna naqduh bla biża'. Tul ħajjitna kollha bil-ġustizzja u l-qdusija qudiemu. U inti tfajjel tissejjaħ profeta tal-oli għax tmur qabel il-mulej biex tħejjilu triqatu. Biex tarraf lil poplu tiegħu bis-salvazzjoni bil-maħfra ta' dnubietom. Ħirġa mill-qalb ħanina ta' Alla tagħna li jibgħatilna mill-oli ż-żjara tax-xemx tiela. Ħajdawwa lil dawk li jinsabu fid-dlamijiet u d-del tal-mewt, ħajmexxi l-passi tagħna fit-triq tas-sliem. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Il-pubblikan bil-wieqfa fil-bot anqas biss rid jerfa' għajnejh lejn is-sema, imma beda jħabbat fuq sidru u jgħid: "U Alla ħenna għalija għax jien midneb." Il-mulej Ġesu tana il-ħasil ta' twelid ġdid u ħejjilna il-mejda bl-ikel tal-ġisem tiegħu u tal-kelma tiegħu biex jagħmilna ħolqien ġdid. Natu glorja, nitolbuh u ngħidulu: Ġeddidna mulej bil-grazzja tiegħek. Ġesu, ta' qalb ħelwa u omli, għamel li nkunu nixbħu lilek. Libbisna bis-sentimenti ta' ħniena, tieba, umiltà, ħlewwa sabar ma' kulħadd. Ġeddidna mulej bil-grazzja tiegħek. Inti urejtna lilek innifsek fis-Samaritan it-tajjeb. Għamel li bħalek inġibu ruħna ta' proxmu tas-sew mal-imsejknin u l-batuti. Ġeddidna mulej bil-grazzja tiegħek. Għat-talb ta' Marija, l-om verġni tiegħek, ħares l-ġbejbiet marbuta miegħek bil-wedijiet imqazza. Għatijom li jiexu biqdusija akbar bħala xebbiet ikkonsagrati lilek fil-Knisja. Ġeddidna mulej bil-grazzja tiegħek. Iftaħ idejk u xerret fuqna l-ħnina tiegħek. Aħfrilna dnubietna u eħlisna mill-kastik li jistħoqilna. Ġeddidna mulej bil-grazzja tiegħek. Niġbru dawn it-talbit tagħna bit-talba li tagħna is-Salvatur tagħna Ġesu Krist. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek,
ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. خبزنا ta kuljum atina llum. Aħfrilna dnubietna Bħalma naħfru lil min hu ħati għalina u la daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Il-ħarsin tar-Randan imqaddes mulej jimla l-ruħna bil-ferħ. Nitolbuk biex bis-sem sħiħ tagħna fil-misteru tal-għid nitennew bil-frott kollu tiegħu. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li juwalla u li miegħek jgħix u jisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Imbirku lil-mulej inroddu ħajr lil-Alla. Kem jinħaj jiet il-mulej il-mew tal-midnet jinħamarriġ jizda joġobni li ħerġaluna nitri ħazina u jibda Tuni widen u hersu leha isimo lehni u tidurru patna melmakum li yibqal dejjem dini meħabti skont il-wedin Swahil fidi min ayr lemin ifidi metha bla frott fismin neishu il-kelma għax fgid bassarraf jek min dewemiha min ayr twemmin Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla
u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom il-koll. Qegħdin nofru dan is-sagrifiċċju tal-quddiesa għar-Ruħ Lewis Borch. Ħutijejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb għal din l-ikla li l-Mulej ħejja għalina. Int il-mibgħut tal-missier biex turina hemm ħabtu, Mulej ħniena. Kristu Ġesu li jerfajt fuqek il-fraġilità kollha tagħna biex lilna taħlisna minn kull dnub u tatina il-fidwa tiegħek. Kristu ħniena. Mulej Ġesu, inti lena ta' dawk li jilqawk. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Il-ħarsien tar-randan imqaddes Mulej jimla l-ruħna bil-ferħ. Nitolbu biex bis-sehem sħiħ tagħna fil-misteru tal-għid nitennew bil-frott kollu tiegħu. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Profeta Ħoseja. Imxi ħanerġgħu lura għand il-Mulej għax huwa tertaqna imma sejdewwina u sawwat imma se jinfaxxalna l-ġrieħi. Wara jumejn jerġa' jagħtina l-ħajja, imbagħad fit-tielet jum jerġa' jqajjimna sabiex qudiemu ngħixu. Narfu l-Mulej u nfittxu narfuh iżjed, daqskemm hu żgur is-seb hekk il-ħruġ tiegħu u jiġi bħalma tiġi x-xita fuqna bħax-xita mwaħħra illi ssaqi l-art. U x'naqbad nagħmel jien bik, Efraim? Se naqbad nagħmel bik, Ġuda? It-tjieba tagħkom qisha isħab tal-għodwa tixbaħ lin-nida li tinxtorob kmieni. Għalhekk inġartom jiena bil-profeti u bi kliem fommi qtilthom u l-ħaq tiegħi joħroġ qisu dawl. Għaliex jiena tjieba rrid mhux sagrifiċċju li tarfu lil Alla rrid u mhux vittmi maħruqa. Il-kelma tal-Mulej. Jiena tjieba rrid mhux sagrifiċċju. Jiena tjieba rrid mhux sagrifiċċju. Ikollok ħnina minni o Alla fit-tjubitek. Fil-kobor ta' ħnina tiegħek ħassar ħtijieti. Aħsilni kolni miħtija tiegħi, naddafni mid-dnub tiegħi. Jiena tjieba rrid mhux sagrifiċċju. Għax lilek ma jogħġbokx is-sagrifiċċju, nofrilek vittmi maħruqa u ma tilqaħħomx. Is-sagrifiċċju tiegħi o Alla u l-qalb niedma, qalb maqsuma u sobina ma twarrabix o Alla. Jiena tjieba rrid u mhux sagrifiċċju. Għamel il-ġid lil Sjon fit-tjubitek, erġa' ibni il-ħitan ta' Ġerusalem, imbagħad tilqa' bil-qalb vittmi xierqa, sagrifiċċji ta' vittmi maħruqa u mitmuma. Jiena tjieba rrid mhux sagrifiċċju. Glorja u tifħin lilek Kristu. Illum la twebsux qalbkom, iżda isimgħu leħen il-Mulej. Glorja. Il-Mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San-Luqa. F'dak iż-żmien kien hemm uħud li kienu jafdaw fihom infushom li huma ġusti u li kienu jmaqdru lill-oħrajn. Ġesu għalilhom din il-parabola. Żewġ irġiel, wieħed Fariżew u l-ieħor Pubblikan, telgħu it-tempju biex jitolbu. Il-Fariżew wieqaf talab hekk f'qalbu: O Alla, niżżik ħajr li min jgħix għall-bqija tal-bniedmin ħallila inġusti żienja, jew ukoll bħal dan il-Pubblikan. Jiena nsum darbtejn fil-ġimgħa u nħallas le xhur
ta' kull man daħħal. Iżda l-pubblikan bil-wieqfa fil-bot anqas biss rid jerfa' għajnejh lejn is-sema, imma beda jħabbat fuq sidru u jgħid: "O Alla, ħenna għalija għax jiena midneb." Ngħidilkom jien li dan u mhux l-ieħor niżel id-dar iġġustifikat għax kull min jitkabbar jiċċekken u min jiċċekken jitkabbar. Il-kelma tal-mulej. Din f'dan iż-żmien tar-Randan, iż-żmien ta' konverżjoni. Konverżjoni jfisser nerġa' nidderieġi il-mira tiegħi, nerġa' nitfa' ħarsti fuq dak li ħabni, fuq il-mulej Ġesu. U jeħtieġ ukoll li jiena nuri l-imħabba tiegħi. U llum il-mulej qed jiftħilna għajnejna xi ħaġa tassew importanti li ħafna drabi aħna ma nintebħux li qegħdin niżbaljaw. Mhux kemm tgħid u kemm tagħmel, imma l-ispirtu ta' dak li tagħmel. Araw ftit il-Vanġilu tal-lum jgħidilna qabel kollox li it-tnejn il-Fariżew u l-Pubblikan telgħu fis-santwarju fit-tempju biex jitolbu. It-tnejn għandhom l-istess ħsieb f'moħħhom biex jitolbu. Imma fejn hi d-differenza bejn il-Pubblikan u dan il-Fariżew? L-ewwel sentenza tal-Vanġelu. Kien hemm uħud li kienu jafdaw fihom infushom li huma ġusti u jmaqdru lill-oħrajn. Aħna bil-Malti ġieli tismagħha waqt xi tnejn li jibdew jillatikaw, wieħed jgħid lill-ieħor: "U inti x'taħseb li int min taħseb li inti?" Fil-bidu ta' kull quddiesa, is-saċerdot jistedinna biex imbaxxu rasna u naraw tassew aħna min aħna. Jekk jien iniex mimli bija nnifsi u mmaqdar lill-oħrajn, jew jekk jien ġejt hawnhekk il-Knisja infittex il-ħniena ta' Alla. Id-differenza il-linja hija irqiqa bejn ħaġa oħra. Hija fina. Tantu hekk li anke fl-istess talba it-tnejn talbu, il-Fariżew u l-Pubblikan, imma il-Fariżew fl-istess talba jippreżenta lilu nnifsu u jibda jgħidlu: "Niżżik ħajr għax jien minniex bħal ħadd ieħor, jien minniex bħal dan, jien. Aktar milli iħalli l-mulej jara l-qalbu u jiftaħ qalbu għal-mulej, l-mulej jgħidlu: għax jien irrid hekk, għax jien ġejt nitolbok biex tagħmilli hekk, għax jien għandi bżonn hekk, għax jien. Mentri l-Pubblikan jgħidilna aqqas biss refa' għajnejh imma baxxa rasu għax jaf li huwa midneb. U l-ħniena ta' Alla hija b'mod gratuita lejh. Ma jista' jasal biex ipatti qatt għall-imħabba ta' Alla. U x'inhi t-talba tiegħu? Ħenna għalija mulej għax jien midneb. Ħadkun din it-talba tagħna llum. Hija aħna wkoll narfu, partikolarment anke fil-quddiesa, nivvalorizzaw dawk il-mumenti ta' silenzju. Partikolarment fil-bidu tal-quddiesa meta nitolbu ħniena
aħna niġu mistidna biex namlu dak li jagħmel il-pubblikan, imbaxxu rasna u nitolbu ħnina għal ħtijietna. Imbagħad ukoll fil-mument partikolari ta' wara t-qarbejn. Meta aħna wkoll mistidna biex imbaxxu rasna u nintebħu bil-preżenza ta' Alla fina. U nħallu li minn qalbna joħroġ mhux kliem ta' tifħir li nnifsi, imma kliem ta' tifħir lil Alla li joġbu juri ħnina magħna. Nitolbu l-missier il-ħniena biex jaħlisna mill-ħażen kollu u jġeddidna jatina qalb ġdida, qalb li taf tagħder u tħen. Ngħidu flimkien ġeddidna mulej bil-grazzja tiegħek. Ġeddidna mulej bil-grazzja tiegħek. Għall-Ministri tas-Sagrament tal-Maħfra biex ikunu strumenti tal-ħniena tiegħek li terfa lil kull bniedem mill-miżerja tiegħu nitolbu. Għal min huwa mkabbar bih innifsu biex jifhem li inti tniżżel lis-setana minn fuq it-tron tagħhom u tolli li ċkejknejn. Ġeddidna. Għal min iħossu midneb biex jimtela bil-kuraġġ li l-umiltà tiegħu twasslu żgur biex jaqra il-maħfra u s-sliem nitolbu. Għalina biex nitolbu bl-umiltà ħalli inti tatina id-don tal-fide fejk u ma nafdawx fina nfusna u fl-opri li namlu. Nitolbu. Fiskiet inresqu it-talbiet tagħna. U Alla missier il-ħniena, aħna nberkuk għax nafu li inti qatt ma tinsa t-tieba tiegħek u taħfer ħtijietna. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Ma jien xejn mulej għax mitrab jien tnissilt, imma inti tħobni u għalija int mit. Taħti sali nistabis jien nistħad tiegħek jien kolni kemm jien. Kud li bidejja nitħolbok misli din qalbi, inħobbok imla din ħajti mulejja tiegħek jien kolni kemm jien. Itolbu ħutej biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom kun joġob lil Alla l-missier li jista' kollox. Inti u Alla bil-grazzja tiegħek issaffi r-ruħ lill-qalb tagħna biex nersqu kif jixraq għall-misterju qaddisa tiegħek. Għamel nitolbuk li aħna li se nirċevuhom minn għandek bis-sollennità kollha inroddulek il-qima tagħna fis-sewwa bi Kristu Sjedna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna il fuq. Niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Inti ridna nroddulek ħajr billi niċċaħdu mill-ikel u x-xorb, ħalli jekk aħna l-midinbejn inrażnu fina idra u ħażiena
u nejnu lil-ħutna fil-bżonn biex inkunu nixbħu lilek fit-tieba tiegħek. Għalhekk mal-qtajja kollha tal-anġli aħna nfaħru l-kobor tiegħek u bleħen wieħed intennulek. Għaddejs, għaddejs, għaddejs. Mulej Alla tal-eżerċti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. U sanna fl-ola ta' smewwiet, nbirek minn ġej f'isem il-mulej u sanna fil-oli ta' smewwiet. Għaddejs ta' sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Għaddis għalek li tolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Siedina Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-raj ħibati, ħal ħobs, radd il-ħajr, qasam, tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal kalċi, reġa' radd il-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa il-kalċ ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' dejjem. Id-dem li xxirrita għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħek. Danu il-misteru tal-fidi, salvana jint, u salvatur tad-dinja, għax bis-salib il-qawmin tiegħek inti fdejtna. Għalhekk aħna nagħmlu dan, tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni, u nroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Mitċo kontanna nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej, fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, u ittaqa' fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza u Alla Marija, ma' San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek għala missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu, kif għallimna u ridna nagħmlu liben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewwiet, jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritjent kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna, bħalma naħfru l-minuħati għalina, u la ddaħalniex fit-tiġrej, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw il-lejna u l-miġġija tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li jgħid lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem, natikom isliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jien trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej
tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubijiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubijiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubijiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla. Danu li jneħħi d-nubijiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. O Ġesu tal-akbar ħnina, jisma' talbi kun ħani. Soba kbira b'qalbi milikitha, għal dnubieti wiskefni. Henna li, ja henna li, o Ġesu, skur għadman zini, izdan hobbok, qalbi kolla, ħajti kolla jinarrit. Twissite kolla mħabba, bahar dija ta' kull ġid, taħt riġlejjar, fis pal-kiku ma konċ tijin tissi. Henna li, ja henna li, o Ġesu, skur għadman zini, izdan hobbok, qalbi kolla, ħajti kolla jinarrit. Li lekajn talena kolla, sita kollo xin warrab. Biex jahasra jisil fruħa, flok tjubitek jien ġarrab. Henna li, o Ġesu, skur għadman zid, izdan hobbok, qalbi kolla, ħajti kolla jinarrit. Alla tijie jien sammartek, qalb miskif rama salib. Waqt li jinti ħajti sommi, f'qalbek bozza ta' ħabib. Henna li, o Ġesu, skur għadman zid, izdan hobbok, qalbi kolla, ħajti kolla jinarrit. Jew fiskiet nirringrazzjaw il-mulej li mantnina bil-kelma tiegħu u bil-ġisem għad-dejs tiegħu.
nitolbu. U Alla ħanin, inti qatt ma tieqaf tatina l-misteri qaddisa tiegħek biex twassalna l-perfezzjoni. Għamil li aħna niċċelebrawhom bil-qima kollha ta' qalbna u naqilgħu dejjem fidi sħiħa bi Kristu Siedna. Jew hekk nofru dawn it-tliet avamarijiet għal dawk il-persuni li forsi qegħdin isibuha bitqila li jersqu f'riġlejn il-mulej jitolbuh maħfra u ħniena. U għalhekk jitolbu l-Omna Marija biex il-dawn ħutna tfakkarhom li l-ħniena ta' Alla tinfirex tassew f'kull żmien u ma' kull bniedem. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Madonna ta' Pinu, metana l-maletin, għafdarek ġejna aħna, għaxin tilqana. Madonna ta' Pinu, qudiemek ħerqana, ġejna aħna nitolbu biex tfittex tismana, biex tfittex tismana.